Sodisfatt immens u nilqgħu din l-aħbar bidejna miftuħa. Din l-ewwel reazzjoni tal-Ispettur Sandro Camilleri, President tal-Unjon tal-Uffiċjali tal-Pulizija, għall-aħbar li b'emenda proposta mill-Gvern, pulizija li weġġa b'mod gravi waqt il-qadi ta' dmirijietom se jibdew jirċievu l-pensjoni tas-servizz kollha, irrispettivament minn kemm ikun għamel servizz. Dawn huma affarijiet ilhom minn żmien żemżem jiġu mistennija u jitkarbu għalihom qatt ma waslu bis-saħħa ta' dan il-Gvern u bis-saħħa tal-Police Officers Union li qed tippuxxa f'dik id-direzzjoni, qed ikollna meetings regolari, qed nuru l-aġenda tagħna u fl-aħħar il-Gvern qed jisma'na. Sa issa li l-Pulizija li ma jkunx jista' jkompli jaħdem minħabba li weġġa gravi fuq il-post tax-xogħol, il-liġi kienet ta' biss proporzjon tal-pensjoni sħiħa skont kif maqbul minn bord. Issa, ir-realtà hija differenti. Għadu kemm kellna każ reċenti fejn pulizija laqqa t-tir ġo saqaħ, jekk dak il-pulizija effettivament jibqa' mankat, ma jistax jaħdem iktar, il-familja tiegħu u bil-familja se jgħidu l-pensjoni full. Jiġifieri kemm ikun għamel servizz dak iż-żmien għamel 12 sena, 13, qisu għamel 25 sena. Issostni li l-mistoqsija mill-Pulizija ilha hemm u l-fatt li qatt ma sar xejn kienu jħossuhom urtati u frustrati. Mill-bieraħ din laqgħuha bħala raġġ ta' dawl, ovvjament, qed tgħidlu kulħadd tisma' jekk se tweġġa' inti il-familjari tiegħek inti jekk ħadd tmut għal eżatt line of duty, il-familjari tiegħek se jgħidu l-pensjoni u liedek almenu se jkollhom imma biex jgħixu dawn mhux se jibqgħu lampa stampa. Camilleri għamel referenza wkoll għal negozjati li jinsabu għaddejjin biex dawn l-uffiċjali u l-familji tagħhom ikunu offruti polza ta' assigurazzjoni b'saħħitha, inċentiv li jwassal biex dawn il-membri jagħtu l-aqwa servizz lil pajjiżna. Minu dak il-pulizija li se jagħmel l-impetu tiegħu? Kif ħajmur dak l-extra mile f'dawn l-affarijiet? Kulħadd qed joqgħod lura għax l-inċidenti kibru. U reġa' ħabbar il-Gvern qed jevalwa l-possibilità u s-sitwazzjoni li jkollna l-ewwel darba insurance. L-Ispettur esprima sodisfazzjon kbir kif for li bħala pulizija nataw dritt tal-Union dak li qed tipproponi l-istess Union mhux qed jaqa' fuq widnejn torox, minflok qed iwasslu għal affarijiet konkreti. Il-pulizija mhux bil-paroli biss, dawn huma fatti illi l-pulizija tolli l-moral ħattija għalfejn taħdem għalfejn tagħti l-impetu kollu tagħha.